Kyle mifsud minn Bormla war raġel ta' 33 sena li sfortunatament spiċċa tilef ħajtu dan wara li ntlaqat minn tiri ta' sparatura li seħħet il-ħadd fil-Birgu. Kollox beda fl-inħawi magħrufa bħala tal-ħawli fejn jidher li għal-ħabta tas-sijata wara nofsinhar żewġ irġiel bdew jeddu lil xulxin f'dak il-ħin anzjan ta' 70 sena mill-Birgu stess ħareġ arma tan-nar u sparra lejn il-vittma b'riżultat li laqtu fil-ġemb tal-istonku tiegħu. Mifsud instab ferut f'komun ta' appartament fi triq il-qalb ta' Ġesu filwaqt li l-aggressur ħarab mill-post. Aktar tard l-allegat qattil inqabad mill-pulizija u ġie arrestat. Il-pulizija indikaw li l-vittma u l-allegat aggressur mhumiex raba ta' xulxin dan filwaqt li l-arma tan-nar instabet u qed tiġi investigata mill-esperti tal-forensika. Għalkemm mifsud ittieħed b'urġenza mill-post b'ambulanza, sfortunatament huwa mit fl-isptar Mater Dei fis-sigħat bikrin ta' 2 filgħodu. Brabta ma' din il-mewt tal-Maġistrat Monika Borġ Galja fetħet inkjesta filwaqt li l-pulizija dejjin bl-investigazzjonijiet tagħhom.